Il-lejla tajba l-kulħadd ħbieb. Nsellmulkom għal taħdita oħra li torganizza l-Akkademja minn żmien għal żmien. Illum għandna taħdita ta' natura lingwistika, suġġett interessanti ħafna. Nafu li lingwa ħajja minħabba li tiġi f'kuntatt ma' lingwi oħrajn, issa meta ngħidu lingwa ġifieri l-kelliema ta' lingwa sewwa, tiġi f'kuntatt ma' lingwi oħrajn u tadatta u tadotta sistemi lingwistiċi minnu. Nafu li meta niġu għal-lessiku fil-Malti għandna 3 ejjun ewlenin, mhux veru, għandna il-bażi semitika Arbija, imbagħad għandna is-saf biex ngħidu aktar Rumanz, għall-Italjan wieħed huwa l-influwenza tal-Ingliż. Però ma jfissirx li ma jistax ikollna xi influwenza iżgħar minn lingwi oħrajn. U fil-fatt fit-taħdita tal-lum li ġentilment se jagħtina s-Sur Simon Salafja se nitkellmu propju dwar dan. X'rabta kellha Malta l-ewwel nett mal-Kuruna ta' Aragona, speċjalment anke qabel ġew il-Kavallieri. U din ir-rabta x'aħna nafu li ħafna drabi l-istorja ta' pajjiż timxi wkoll jew tinfluwenza jew tal-inqas hemm relazzjoni bejn l-istorja ta' pajjiż u l-lingwa li jitkellem il-poplu ta' dak il-pajjiż. Issa din ir-rabta li Malta kellha mal-Kuruna ta' Aragona setet sarfet ukoll fidħul f'self ta' kliem mill-Katalan u dan ħalli fidejn Simon biex jgħidilna daqsxejn teorija tiegħu tajjeb x'jaħseb hu u x'riżultati ħarġu mill-istudju tiegħu. Fidejk Simon. Iva, grazzi, Sur Farrugia. Qed nistema' tajjeb u xejn? Iva. Okay. Mela, li ħanamlu llum ħanamlu daqsxejn ta' taħdita fuq riċerka li konti li nagħmel u biex nipprova niskopri jekk fil-Malti għandix kliem li ġej mill-Katalan jew le. Mela, illum li ħanaraw hija jekk m'hawnx kliem Katalan fl-ilsien Malti. L-ewwel nett nixtieq nagħmel xi riassunt ta' kif tkun it-taħdita. Ħajkun daqsxejn ta' introduzzjoni, naraw l-isfond storiku kif fatt, ġifieri aħna qegħdin nitkellmu qabel il-miġja tal-Kavallieri, ġifieri nista' naraw daqsxejn iktar dati indikattivi prattikament bejn is-seklu 13 u s-seklu 16. Naraw jekk m'għandniex toponimi ta' nisel Katalan f'Malta u kif qed taraw għandna 3 lingwi f'kuntatt. Ġifieri hawnhekk qed nitlu fil-fażi fejn it-Taljan kien għadu ma ġiex fil-kuntatt mal-Malti, ġifieri nitkellmu fuq il-Malti, l-Isqalli u l-Katalan. U mbagħad nibdew naraw ftit l-ewwel nispjegaw il-kriterji li użajt biex dak li jkun jista' jiddetermina jekk kelma għandix nisel Katalan jew le. U fl-aħħar ovvjament nispiċċaw fil-konklużjoni. Mela, fl-introduzzjoni, qabel ma nispjega il-3 fatturi, nixtieq nirringrazzja ovvjament lill-Akkademja li taratni dan din l-opportunità li nagħmel din it-taħdita. Din it-taħdita hija bbażata fuq artiklu illi ħareġ fir-rivista li hija tal-istisima l-Arkivju li forsi qed taraw hawnhekk, l-Arkivju. Ovvjament nixtieq nirringrazzja l-editur, il-Professur George Kassar, li tani din l-opportunità u nixtieq nispeċifika żewġ persuni oħra li taw is-suġġerimenti tagħhom qabel ma rrid nippubblika dak l-artiklu, dak il-ktiba, dak il-paper li huma Dr. Mario Kassar u l-Professur Stanley Fiorini li mill-aspetti differenti tawni ħanidu dak is-suġġerimenti tagħhom. Però kif beda qisu l-interess fuq il-Katalan? Stramba l-ewwel kuntatt ġifieri li kelli mal-Katalan kien meta bdejt naqra il-biografija ta' Patri Manuel Magri, dak kien Ġiżwita u fil-ktieb illi ippubblika Salvo Mallija, kont writing, easy reading, da mhux xi ħaġa akademika, illi dan mar għal żmien twil Katalunja, fil-fatt ordna Ġiżwita hemmhekk u prattikament għamel kumment illi sab ħafna kliem bil-Katalan li jiġbaħ ħafna l-Malti, semma l-ewwel.
It-tieni fattur li jiena naħseb għaddew issa 11-il sena għamilt prattikament sena sħiħa f'Katalunja. Sejn ovvjament tallimt l-Ispanjol u kont tallem l-Ispanjol. U l-Ispanjol kont nafu, ma kellix diffikultà, ma kellix il-biża li mhux kolli problema fil-lingwa. Imma il-Katalan jekk tkun taf l-Ispanjol tajjeb, ikollok esperjenza tat-Taljan fi żmien ħanejdu hekk, mill-iktar lingwa illi dan ovvjament tagħmel sena hemmhekk tiġi ħanejdu hekk imdawwar il-lingwa Katalanija hija lingwa b'saħħitha ħafna, ġifieri fejn kont jien ma kontx Barcellona, kont f'Idilgot, forsi 20-30 kilometru. Il-Katalan hija l-lingwa ta' kuljum, kif aħna għandna l-Malti. Għalkemm huma bilingwi, il-Katalan huwa mitkellem l-iktar b'saħħtu ħanejdu hekk. U t-tielet fattur huwa toponomastika. Iktar ma bdejt nirriċerka fl-ismijiet tal-postijiet, iktar ovvjament sibt kliem li itini x'nifhem li l-influenza Katalana kienet b'saħħitha mhux ħażin. Dawk huma speċi tliet fatturi l-iktar importanti ta' dan kif bdejt il-riċerka tiegħi. Issa, dal-ktieb fuq il-biografija fil-rakkont ta' qed nikteb jiġifieri x'qal eżatt u x'kiteb eżatt Patri Manuel Magri. Qed nitkellmu prattikament 100 sena ilu, 110 snin ilu. Ovvjament di hija miktuba bil-Marti modern. Kurżità li ħanejt li l-kelma Katalan dak iż-żmien kienu jgħiduha Katlan. Però ħan jgħiduha bil-Marti kif standard tal-lum. U da għalhekk meta kont Spanja fejn jitkellmu Katalan, kont nibqa' mistaġeb kif aħna l-Maltin ngħidu l-kliem Katalan sewwa sew kif missirietna semgħu minn fond dawk in-nies li semmejt. Mbagħad jagħti lista ta' kliem ġifieri Manuel Magri. Kamp, temp, malament, il-kuljom Montpalaw, Altar, eċetera, eċetera. U post oħra jgħid li jgħiduhom in-nies tal-belt. U jiena tibqa' dejjem newden fuqha ġifieri ngħid imma minn daqs dawn lingwi speċi dan laqtu l-Katalan. U meta jien mort u għext hemmhekk għal prattikament 10 xhur, 11 xahar, din sibt li hija verità, ġifieri hemm kliem jixxibaħ prattikament eżatt. Issa dik hija speċi l-introduzzjoni ta' malajr hekk. Ovvjament ħansemmi nies oħra għax ngħid grazzi n-nies oħra li b'mod dirett jew indirett għenuni f'din ir-riċerka. Per eżempju, ħansemmi issa Sergio intervistani fuq programm li għandu fuq ir-radju, ovvjament dak jgħin biex ħadd jieħu l-interess. Mela, ħan nitkellmu daqsxejn fuq l-isfond storiku. Mhux se nagħmlu xi lecture fuq l-istorja għax hawnhekk nitkellmu fuq prattikament 300 sena. Imma fil-Medju Evu Malta kienet dejjem taħt l-influenza ta' Sqallija. Jiġifieri, kull ma kien jiġri fis-Sqallija kien jiġi rifless f'Malta. Ħanejdu hekk, Sqallija kienet taħt l-Arab u Malta kienet taħt l-Arab. Qed ngħidha b'mod ħanejdu hekk sempliċi. Mbagħad għaddiet taħt il-Normanni u prattikament ġil-konti ġieru u Malta ġiet taħt il-Normanni. Wara n-Normanni kien hemm l-Iżvevil, insomma l-Anġevini, u iktar tard wara l-Anġevini issa kif naraw Malta għaddiet taħt il-kuruna ta' Aragon jew Aragona. Data importanti illi ftit nafu biha hija t-8 ta' Lulju ta' l-1283. Mhux ġar hemmhekk kieku ngħidu meta sar l-assedju ta' Malta. Kulħadd ikun jaf imma dik id-data saret battalja kbira fil-port ta' Malta. Dak iż-żmien jista' jkun li kien jismu il-Marsa l-Kbir jew il-Marsa l-Kbira kif sabu dokumentat jew Wedding Jerusalem li Fjorini. U dik il-battalja kien hemm il-flotta Anġevina tiddefendi il-Castrum Maris, il-Kastell, kontra l-flotta Aragoniża imma taħt il-kmandant l-ammiral Roger de Lauria. U dan huwa bniedem illi ovvjament grazzi għalih Malta waqgħet taħt il-kuruna ta' Aragona. Issa tgħidu li għalfejn ngħid Aragona ngħid Katalunja. Irridu nżommu din f'moħħna li Aragona hija ir-renju, l-kuruna fejn kellhom ir-re. Imma
dak li jgħidu l-prime mover, ġifieri il-forza kienet dejjem il-portijiet, ġifieri Aragona m'għandix baħar. Allura biex tespandi mal-Mediterran kollu kienet dejjem il-flotta Katalana illi tespandi fil-fatt ħadet għalija l-Vespris Ċiljani, ġifieri mhux se nidħol f'dawn id-dettalji kollha. Però hemm ħaġa importanti li dan ir-rakkont ġie miktub minn żewġ kronisti ta' dak iż-żmien qed jitkellmu Ramon Muntaner u Bernard Desclot. U dan diġà jurina li l-Katalan kien miktub qed nitkellmu fis-seklu 14. 13-14 l-aħħar tas-seklu 13 fil-bidu tas-seklu 14. Ġa kien hemm il-Katalan miktub. U jsemmi illi wara li ħadu l-kastell mhux mill-ewwel, Roger de Lauria ħalla 300 soldat Katalan f'Malta, 200 soldat kienu stazzjonati il-Birgu ġifieri fil-kastell, fil-Castrum Maris tal-Birgu, u 100 soldat kienu stazzjonati fil-kastell ta' Għawdex. Ovvjament, l-lum ngħidu l-kastell, l-lum ngħidu l-ċittadella. Min irid jiġifieri din l-informazzjoni li hija hemm ħafna sorsi għalija, imma min irid jara l-influenza eżatt ġara, hemm artiklu tajjeb ħafna, hemm artiklu tajjeb ħafna ta' Professur Stanley Fiorini hawnhekk fl-Spanish Week. Dan jagħti ħafna dettalji mhux ta' dan biss u tal-influenza ta' Aragona u tal-Katalan f'Malta. Issa, hawn min isostni jgħid speċi 300 soldat Katalan, 200 Malta u 100 soldat fiċ-ċittadella fil-Kastell ta' Għawdex. X'inhuma? Jien rajt daqsxejn il-demografija, ġifieri kemm kien hawn nies Malta u kemm kien hawn nies f'Għawdex. U minn sorsi differenti l-ewwel kolonna turina daw iż-żminijiet, dawn ovvjament huma estimi ħanejdu hekk approssimattivi, ġifieri ma tistax tgħid illi dawn ma kienx hemm ċensiment. Però wieħed iżid, pereżempju li fis-sena 1241 il-popolazzjoni ta' Malta u Għawdex kienet bejn wieħed u ieħor 10,000. U dan issa nikkalkulaw mir-rapport ta' Giliberto Abbate. Il-figuri tal-ewwel kolonna jien ħadthom mill-ktieb tal-Professur Brinkat Maltese and Other Languages. Jiġifieri hemmhekk jagħti table, jagħti il-popolazzjoni ta' Malta dak iż-żmien. Ovvjament l-iktar li tinteressana aħna meta ġew il-Katalani meta ġew fis-sena ħanejdu hekk kien qed naqta' ħadrit fis-sena 1300. Kemm kien hawn nies Malta u kemm kien hawn nies Għawdex. Issa araw illi pereżempju fis-sena 1241 il-popolazzjoni kollha ta' Malta kienet bejn wieħed u ieħor 10,000. U f'Għawdex kien hemm 1400 ruħ skont kalkulu se ngħidilkom is-sors minn fejn ġibt il-popolazzjoni ta' Għawdex. U ovvjament wara kważi iktar minn 100 sena il-popolazzjoni ta' Għawdex bejn wieħed u ieħor baqgħet l-istess. Jiġifieri jinħatta li meta ġew daw il-100 soldat illi ġew stazzjonati fiċ-ċittadella ta' Għawdex fil-Kastell ta' Għawdex kien hemm bejn wieħed u ieħor 1500 Għawdex. Kif għattilkom fuq Għawdex dan l-aħħar ħareġ ktieb tajjeb ħafna ġifieri ħafna riċerkat ħafna u għadana ta' Padel Bezzina fuq l-assedju ta' Għawdex u din l-informazzjoni ħatta minn hemm. Ovvjament hemm is-sorsi kollha approssimattivi minn fejn ġab l-informazzjoni. Meta mbagħad biex naraw meta ġew il-kavallieri bejn wieħed u ieħor f'Malta Għawdex kien hawn biss 17,000 ruħ u nikkalkulaw illi minn daw 17,000 ruħ 5,500 kienu jgħixu f'Għawdex. Dik kienet il-popolazzjoni ta' Għawdex bejn wieħed u ieħor meta ġie attakkat Għawdex fl-1551 jiġifieri. Però xi fisser dan? Jiena tinnota mill-ewwel illi f'Għawdex id-demografija l-effett kien kompletament differenti minn Malta. Jiena biex naqta' dritt użajt is-sena 1285. Jiġifieri wara li żgur għaddew sentejn, għaddew minn dik il-famuża battalja għaddew sentejn, ovvjament Malta kienet taħt il-Katalani,
il-Koruna ta' Aragona biex niftehmu u Għawdex ukoll. Qed nassumi. Issa kien toqgħod taħseb mit-soldat Katalan ġew stazzjonati f'Għawdex fejn kienu jgħixu 1500 ruħ. Nitkellmu mit-soldati ġifieri ovvjament maskili, popolazzjoni fejn kienet bejn ieħor 750 raġel u 750 mara. Meta inti toqgħod tqis illi daw il-750 jew raġel jew mara tittaqsamhom tieħu dik li jgħidula uniform distribution sa pereżempju jien naf sa 60 sena qed ngħidu dak iż-żmien ma kienx jgħixu ta' 60 sena, qed ngħidu bħala medja bħala average. Ovvjament l-effett huwa kbir, ġifieri it-taħlit f'Għawdex kien sostanzjali, ġifieri il-kuntatt f'Għawdex kien sostanzjali. Għaliex hemm differenza f'Għawdex minn Malta. Għax Għawdex il-probabilità biex ma jgħidilx ċertezza, il-popolazzjoni kienet dejjem ikkonċentrata fin-naħa taċ-ċentru, ġifieri fir-Rabat, u ovvjament fil-Kastell. Il-Kastell ġifieri fejn illum hemm iċ-Ċittadella. Fil-fatt l-ewwel 4 parroċċi kienu dejjem ikkonċentrati fiċ-ċentru. U din hija konfermata b'mod indirett għax f'Għawdex għandna sissa, jien dejjem nista' ngħid sissa, il-ġimgħa d-dieħla jitfaċċa dokument u jkun hemm xi ħaġa differenti. Imma sissa hemm assenza ta' toponimi bil-kelma raħal. F'Għawdex m'hemm l-ebda post illi għandu l-kelma raħal, meta bejn wieħed u ieħor fl-istess żmien jew fl-istess perjodu, Malta għandna madwar 100 post bil-kelma raħal. Nitkellmu ġifieri issa ma jfissirx ngħidu hekk kien hawnhekk xfitilu kien hemm taħdita interessanti ta' Dr. Pete Buħaġar. Ma jfissirx li f'Malta kulħadd kien joqgħod fir-raħal, ġifieri kemm mejrien fin-naħa tat-Tramuntana ta' Malta ma tistax teskludi. Imma il-fatt li ma kien hemm l-ebda post f'Għawdex, ma nstab l-ebda post f'Għawdex bil-kelma raħal, dak minnu nnifsu jtik x'tifhem illi il-popolazzjoni kienet ikkonċentrata fiċ-ċentru, ġifieri fir-Rabat u fil-Kastell. Ħaġa oħra interessanti illi din hija biex naraw kif tiżviluppa l-lingwa. U kemm it-toponimi imbagħad jibdew juru ċertu affarijiet. F'Għawdex il-kelma indina hemm biss referenza waħda fil-ktieb ta' Wettinger għall-kelma mdina, ġifieri nitkellmu għall-Kastell, għax bl-istess argument il-Kastell kien l-Imdina u ovvjament id-dawra ta' madwar il-Kastell kienet ir-Rabat, kif għandna Malta. Imma l-unika referenza għall-kelma indina hija referenza waħda li sab Wettinger fil-ktieb tiegħu The Place Names of the Maltese Islands li hija referenza ta' triq li jisimha Bieb l-Imdina. Meta tqis li f'Malta referenzi huma kontinwi. U dik jekk toqgħod taħseb turik ħafna affarijiet, dik turik illi dawn qed nitkellmu fis-sena naħdu Madrid 1300 li daw il-Katalani meta kulħadd kien jgħix ir-Rabat dew jirreferu għall-Imdina, ġifieri għall-Ċittadella, ovvjament bil-lingwa tagħhom. U bil-lingwa tagħhom hija Kastell. Bil-Katalan, ġifieri li dak huwa Kastell, mhux eżatt pronunzja l-istess, allura jiena nista' nikkonkludi li għalhekk referenzi għall-Imdina huma prattikament ma jeżistux, għax ovvjament kien hemm mill-ewwel l-influenza ta' dawn in-nies illi ovvjament kienu jirreferu għaċ-Ċittadella bħala l-Kastell. Fil-fatt, kull referenza li jagħti Wettinger għaċ-Ċittadella l-Kastell hija dejjem Castrum Gaudizi. Qatt ma jagħti referenza għall-Imdina, qatt ma sab jiġifieri dokumenti. Jiena issa ħa nagħmel hawnhekk qisu disclaimer. Jien s'issa rriċerkajt, qed nipprova nirriċerka, fatt irriċerkajthom, il-referenzi kollha ta' Wettinger għal Għawdex. Għadni rrid nagħmel l-istess eżerċizzju għal Malta, mija ovvja li f'Malta. Allura tgħidu li għaliex Rabat ovvjament baqa'. Hija dibattibbli, imma mbagħad hawnhekk tidħol illi fil-Katalan Rabat għandu
huwa jeżisti bħala Arabizmu, mhux eżatt Rabat, imma ovvjament il-kelma Rabat baqgħet. Jiġifieri il-kelma Rabat teżisti fil-Katalan, mhux eżatt tinkiteb l-istess, tinkiteb Rabal, ġifieri ir-rew il-tibqa, imma huwa Arabizmu fil-Katalan. Ma dik biex nagħtu sfond ta' x'qed jiġri ma jiġrix. Din żommuha f'moħħkom għax fl-aħħar jien ħanati kelma li fl-opinjoni tiegħi hija kelma qawċija li hija mill-Katalan li f'Malta ma teżistix. Ngħiduha fl-aħħar. Mela, issa naraw x'qed jiġri ġifieri f'dal perjodu meta għandna 3 lingwi f'kuntatt. Mela, ħanati 3 ishom dati importanti, is-sena 1900 meta għaw min jgħid 1991 meta m'hemmx differenza sena l-ewwel sena li. Meta Malta ovvjament ġie l-konturuġġieru u l-amministrazzjoni daret mill-Arab imma ovvjament baqgħu imexxu il-Musulmani ġifieri. Sena oħra importanti hija li prattikament ma nbidel xejn għax xorta baqgħet l-amministrazzjoni ngħidu hekk Musulmana, l-insara telqu minn Malta skont il-ftit sorsi li għandna, imma mbagħad għandna sena oħra importanti hija s-sena 1127 meta ġie t-tifel tal-konturuġġieru, Ruġġieru t-tieni, li hemmhekk kien hemm shift qawwija għax hemmhekk l-amministrazzjoni ta' Malta kienet amministrazzjoni taħt in-Normanni jew taħt ngħidu hekk l-influenza ta' Sqallija. Minn hemmhekk jiena nista' ngħid illi hemmhekk isu beda joħor il-kuntatt bejn il-Malti ngħidu hekk Semitiku u l-Isqalli. Jiġifieri jiena dak ikkonkludi li fl-ewwel perjodu li jien semmejtu perjodu A isu mill-1000 dejjem naqtaw dritt, jiena li qed nagħmlu mod appromissat mod ġifieri approssimattiv. Għandna 1150 dik is-sena u għal 400 sena il-Malti ġie f'kuntatt mal-Isqalli. Ovvjament, għax inti dan mhux jiġu jisek tixgħal switch u dan ovvjament tħalli ftit ta' delay biex ġifieri iswal għal 400 sena il-Malti kien f'kuntatt mal-Isqalli. Issa ovvjament l-Isqalli ta' dak iż-żmien it-tieni perjodu mbagħad huwa is-sena 1283 meta saret dik il-battalja u ovvjament inħallu ftit ta' żmien jgħaddi u qisu bejn is-sena 1300 u s-sena 1550 għal 250 sena il-Malti kien f'kuntatt mal-Katalan. Issa meta ngħid kien f'kuntatt mal-Katalan b'mod ristret, jiġifieri mhux qed ngħid kien hemm il-possibilità ta' kuntatt mal-Katalan. Dak x'ġara f'Malta. Ovvjament fl-Isqallija qed nisemmih perjodu ieħor jiena wara l-1300 kien hemm l-Isqalli u l-Katalan ovvjament f'kuntatt ma' xulxin. Issa, illum nafu, illum jeżistu papers fejn huwa stabbilit mill-lingwisti li jistudjaw l-Isqalli li jeżistu ċertu Katalanizmi fl-Isqalli u dak użajthom mbagħad iktar tard. Jiġifieri dik hija ħaġa stabbilita. Jiġifieri li hemm ċertu kliem illi fl-Isqalli huwa attestat mill-lingwisti illi ġej mill-Katalan. Jiġifieri hawnhekk kif ħanejdu hawnhekk qed issir iktar komplikata s-sitwazzjoni għaliex. Għax inti jista' jkollok kelma din hija ħanejdu l-iktar parti diffiċli. Jista' jkollok kelma illi fil-Malti tixbaħ il-Katalan. Imma inti dejjem għandek mill-inqas żewġ possibilitajiet. Daħlet fil-Malti direttament mill-Katalan jew daħlet fil-Malti mill-Katalan imma tru permezz tal-Isqalli. Jiġifieri l-ewwel daħlet format parti mill-Isqalli u mbagħad mill-lingwa ta' Sqallija u mbagħad daħlet mill-Isqalli fil-Malti. Dik hija dejjem dibattitu u ħanispjega aktar quddiem. Imma jekk tifhmu daqsxejn il-loġika għal 250 sena f'Malta kien hemm qisu overlap bejn il-Katalan u l-Isqalli. Jiġifieri il-possibilità li daħlu kliem mill-Katalan jew b'mod dirett, jiġifieri direttament mill-Katalan, jew mill-permezz tal-Isqalli hija dejjem possibbli.
Issa, it-tielet punt li xtaqt nagħmel hawnhekk huwa fir-riċerka tiegħi dwar l-antroponimi. Nispjegaw x'inhuma, forsi mhux kulħadd huwa familjari ma' dawn il-kliem. Meta l-ismijiet tal-postijiet, naf semmi li trid, pereżempju, naf Valletta, pereżempju. Valletta hija l-belt kapitali tagħna. Hija msemmija għall-Gran Mastru Jean de Valette, Sengli għall-istess. Ovvjament, ġifri għandna kliem li huma place names, li huma toponimi, li huma ismijiet ta' nies jew kunjomijiet ta' nies. Issa jiena sibt ġifieri li ċertu ismijiet ta' nies għandhom misel Katalan. Pereżempju, daw jiena nerġa' ngħid, ġifieri mhux qed neskludi u żgur jinstabu fil-kodba li jippubblika wkoll il-Professur Fiorini. Pereżempju ġnien Arnaw żgur li tinstab hemm, ovvjament jiena qed nikkonċentra biss fuq ktieb wieħed biex nipprova analizza ktieb wieħed li huwa dan. Ta' fuq żgur li huwa l-ktieb jien bażikament. Jiena illi qed nanalizza huwa prattikament dan. Li s'issa wasalt janalizzajt tawlex. Iġifieri, mela ħanibdew. Hemm post li huwa viċin Santa Lucia ta' Malta li huwa ġnien Arnaw. Tifsira bl-Ingliż huwa ovvjament il-ġnien ta' bniedem li ismu Arnaw. Is-sors ta' waħda antika tmur lura prattikament tas-seklu 15, qabel il-Wasta tal-Kavallieri, u l-isem bil-Katalan huwa Arnaw. Arnaw sa naraw il-qudiem ifisser Arnold. Illum dak li sem huwa Wied Ġarnaw. Ġnien Arnaw tqassret u saret Ġarnaw. Kelma oħra li hija isem ieħor, kemm fuq isem ta' persuna, dak li bl-Ingliż jgħidu first name, mhux surname. Basili, għandna ġnien Basili, ukoll Malta u Misraħ Basili. Ovvjament, tajt id-dati, t-tieni waħda huwa mis-survey sheets. U Basili huwa San Basilju, ġifieri bil-Katalan. Għandna Dalmaw, Wied Dalmaw u Ar Dalmaw, li Dalmaw huwa Dalmazju bil-Katalan, u l-iktar forsi li jafu nies mill-Mellieħa għandna ġrien Ingraw il-Mellieħa u dawk li huma li naħa taż-Żejtun jafu li hemm post, ovvjament, li huwa ta' Ingraw. U dak huwa Ngeraw, li huwa Ġerald, huwa Ġerald bil-Katalan. Issa nispjegaw x'inhi. U hawnhekk qed naraw kif iffurmaw, ġifieri fil-forma oriġinali kienet ġnien Arnaw, illum saret Ġarnaw, Ġarnaw, u bażikament xi artikli oħrajn tajt prova li nitkellmu fuq l-istess ħaġa, ġifieri ġnien Arnaw u fejn Wied Ġarnaw jaqblu, għandna provi biżżejjed li jaqblu. Issa bl-istess mod, jiena tajt spjegazzjonijiet oħra ta' postijiet li jinsabu Malta naf qegħdin. Pereżempju ħal-Qormi, fl-outskirts ta' ħal-Qormi, hemm sqaq jew hemm post jgħidulu ta' Barnaw. U ta' Barnaw tista' tiġi ġifieri plawsibbli, mhux ma nistax ngħid li hija żgur, imma plawsibbli li hija tista' tkun Bir Arnaw. Tgħidli għaliex plawsibbli. Għax hemm toponimi oħra, pereżempju hemm Wied Għawdex li huwa Wied biljun tinkiteb isa billion bl-Ingliż, però dak nafu mid-dokumenti li għandna li biljun huwa jew bin Liun, ġifieri it-tifel ta' Leone bit-Taljan, jew inkella huwa Bir Biljun. Allura Bir Arnaw tista' tiġi Barnaw. Ngeraw hija interessanti, Ngeraw l-en hija ħaġa l-artiklu Katalan huwa dokumentat ukoll kitbu artiklu Stanley Fiorini illi huwa l-artiklu Katalan biex jifforma l-ismijiet tan-nies, ġifieri first names. Dak l-en huwa artiklu arkajku bil-Katalan li jifforma first names. Ġifieri ma tistax tużah pereżempju għall-ktieb, titużah biss għall-first names N. Imbagħad hemm possibilità oħra f'Għawdex, pereżempju, jeżisti post jgħidulu Wied Infirm f'Għawdex
F'Malta jeżisti wkoll weekend firm. U f'Malta fil-Kirkara minn fil-Kirkara jaf li hemm pjazza jisimha Pjazza Nfen. Issa, biex jien tajt ta' plawsibbli, tajt tifsira plawsibbli, jiena qed ngħid illi Infern hija magħmula minn N Ferran, ovvjament N Ferran qasruha tieni parti u saret Nfer. U ovvjament illum saret weekend. Jiena bl-iktar mod ngħidu hekk ma nistax inġebbet it-tifsira ta' Infern li hemm xi wiet jew xi pjazza li tissemma għall-Infern, ġifieri għall-kontra tal-ġenna, li bil-fors huwa jsem. L-istruttura tal-kelma, l-istat kostrut tal-kelma tindikalik li huwa jsem. Issa barra dawn, jiena daw tajt biss, dawk li jiena speċi pubblikajt u li huma ovvji illi hemm tendenza ċara li huma antroponimi katalani. Però nista' nsemmi mill-inqas erba' oħra illi hemm probabilità qawwija li jistgħu jkunu ismijiet katalani. Ħansemmi wieħed biss, għax ovvjament l-ewwel trid tippruva, għandna postijiet f'Malta fejn huwa ismijiet ta' qaddis. Imma ma jissemmix San Nikola, jissemma San Niklaw. Niklaw. Kemm f'Għawdex u kemm f'Malta Niklaw. Ġifieri Niklaw hija l-forma katalana ta' Nikola. Tajt eżempju ieħor li mhux qiegħed hawnhekk. Mela, issa, kif ħaniddeċiedu li għandna kliem ta' nisel Katalan fil-Malti? L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu huwa nifhmu dawn it-tliet lingwi. Ovvjament hawnhekk jiena kif qatt qabel, jiena l-Malti ma studjajtux jiġifieri mod ta' lingwista, però l-Malti iktar jiena qed napprezzah u dejjem qed nifhmu aħjar minħabba t-toponimi li dejjem infittex u nsib u dejjem qed ituni qisu informazzjoni addizzjonali kif kien il-Malti fl-antik. Però fl-introduzzjoni del-President, ovvjament il-Malti għandu il-parti semitika, ġifieri aħna nitkellmu l-Arbi, l-Arbi ovvjament li ġej mill-Maghreb, iktar mit-Tunezija, Sikulo Arabic li kienu jitkellmu fil-Isqallija, u mbagħad beda jkollu l-kuntatt mar-Romanz. U l-ewwel kuntatt ovvjament kien mal-Isqallija. Ġifieri jien qed ngħid għandu l-ewwel saf li huwa s-Semitiku wara għandu t-tieni saf li huwa l-Isqallija. Il-Katalan prattikament huwa bil-kontra, ġifieri għandu l-ewwel saf bażiku li huwa ir-Romanz, ġifieri l-Latin, hija lingwa Latina, qed tkun nagħmluha fil-qasim. Imma mbagħad għandu bejn wieħed u ieħor fil-Katalan 1000 kelma illi huma Arabiżmi. Ġifieri għandu ċank mhux ħażin ta' Arabiżmi. Kull se nagħtu eżempju. M'għandux daqskemm għandu l-Ispanjol, għax l-Ispanjol għandu bejn wieħed u ieħor 4000 Arabiżmi. Issa, l-Isqalli ovvjament hu aktar komplikat għax beda huwa jisu putpuri ta' lingwi. Beda bil-Romanz u mbagħad sar Semitiku u mbagħad wara Semitiku ġimgħa kellu l-fażi Arbija ftit, imma mbagħad wara kellu influenzi tal-Katalan, tal-Ispanjol, eċċetera. U li nixtieq ngħid huwa li l-Isqalli mhuwiex djalett ħanejdu hekk tat-Taljan, ġie qabel it-Taljan u laqqas huwa imnissen mit-Taljan. Jiġifieri l-Isqalli hija ħaġa li jiena lanqas li naf u ħanejdu hekk m'għandix għarfien biżżejjed tiegħu. Issa nelliminaw hawnhekk nelliminaw dak li huwa ovvju. Jiġifieri hawnhekk qegħdin ngħidu għandna f'xi ftit kliem illi jekk għandna kelma illi fil-Malti ġejja mir-Romanz. Huwa ġejja mir-Romanz. U teżisti f'lingwi oħrajn. Ma nistax nikkonkludu u il-kelma bil-Katalan u l-kelma bil-Malti jixxibħu ħafna, ma nistax nikkonkludi illi din il-kelma ġejja bil-Katalan. Għax anzi se tiġi mill-Isqalli faċilment. Pereżempju, parlament bil-Malti bil-Katalan prattikament jinkitbu l-istess. Imma jien qatt ma nista' nikkonkludi illi il-kelma parlament ġej mill-Katalan għax se tiġi faċilment mit-Taljan.
daħlet iktar tard. U għandna ħafna kantant bil-Malti u kantant bil-Katalan, pratikament jinkitbu l-istess. Imma ma sax nikkonkludi għax għandhom bażi komuni. Il-kelma farsa tinkiteb pratikament fil-lingwi kollha, jien użajt dawn il-lingwi bħala eżempju. L-istess, per eżempju, ġelat, jekk tisma' ċħab bil-Katalan jgħid ġelat, tgħidha l-istess bħal-Malti. Imma ma jfissirx li ħadni għamil Katalan, għax għandhom il-parti romanza li hija komuni għatnej. L-istess ħaġa kemm ftit, imma l-istess ħaġa huwa l-kliem semitiku. Per eżempju, bil-Malti ngħidu dwana, bil-Katalan jgħidu dwana wkoll. Imma ovvjament jgħidu dwana għax dik ġejja mill-Arab. Għandhom il-parti semitika li hija komuni għat-tnejn. U għandhom jiena żejt kliem hawnhekk li jixbaħ ħafna l-Malti. Ma hawnhekk jien mhux qed ngħid dawn il-kliem ġejjin mill-Katalan. Għax huma ġejjin mill-Arab. Ġifieri jekk ngħid jiena suq, bil-Katalan hija suq. Sinja hija sinja jew sinja. Il-Katalan użajt eżempji li huma iktar viċin il-Malti milli bl-Ispanjol jew b'lingwi oħra. Dak huma. Mela, issa ġejjin għall-iktar parti ta' ngħidu hekk diffiċli li huma l-kriterji li jiddeterminaw jekk kelma għandix nisel Katalan jew le. U jien użajt 3 kriterji. Ħanejdhom fuq u mbagħad nispjegahom. L-ewwel kelma hija, l-ewwel kriterju hija dik li hija l-uniċità, ġifieri jekk kelma teżisti fil-Malti, teżisti fil-Katalan, tixxiebaħ fil-ħoss, fil-fonetika, fit-tifsira, però mbagħad hemm kliem kompletament differenti fl-Isqalli, fl-Ispanjol u fit-Taljan, ovvjament qegħdin dak huwa l-ewwel kriterju. Ġifieri kelma hija komuni fil-Malti u fil-Katalan, imma mbagħad mhix komuni għall-inqas la fl-Isqalli la fil-Taljan l-qas fl-Ispanjol, dak huma l-lingwi li użajt. It-tieni kriterju huwa kriterju li huwa iktar xejn taħsib, jien li qed ngħid huwa dak kriterju, iktar ma kelma daħlet fil-Malti mod bikri meta il-Malti kien iktar produttiv, jiġifieri kellu iktar influenza tas-Semitiku, iktar kien hemm ċans illi tipproduċi iktar kliem. Ġifieri jekk aħna għandna kelma, se nagħti eżempju, illi hija kelma rumanza, imma daħlet meta l-Malti kien għadu ma dbiex ħafna mill-Arbi, iktar se tifforma kliem. Dik jgħidula jiena ħodt ngħidilha il-produttività semitika. U t-tielet kriterju huwa jekk għandna xi ħaġa grammatikali illi hija rari fil-semitiku, rari ġifieri fil-grammatika semitika. Imma mbagħad terġa' nużawha għal f'xi kliem li huwa romanz. Hemm ċans kbir illi daħlet b'mod bikri wkoll. Issa nagħtu eżempji biex dak li jkun ikun jaf. Mela l-ewwel kriterju kif għadt jiġifieri jien konsidrajt 5 lingwi, minn daw il-5 lingwi li kelli diffikultà għax l-inqas li għandi għarfien tagħhom huwa l-Isqalli, u l-Isqalli jiena huwa l-ewwel minn innifsu huwa komplikat. L-Isqalli mhuwiex lingwa kif nara jien, ta' dik issa il-kummenti intom. Sa fejn naf jien kif jgħidu bl-Ingliż I stand to be corrected, ma tiġix malma fl-iskejjel bħal lingwi l-oħra u hemm ħafna djaletti, jiġifieri l-Isqalli li jitkellmu Agrigent huwa differenti mill-Isqalli li jitkellmu jiena f'Palermo jew postijiet oħra. Allura jien li qed ngħid huwa dan jekk hemm kelma illi teżisti fil-Malti u fil-Katalan imma hija kompletament differenti fit-Taljan, fl-Isqalli u fl-Ispanjol, ovvjament hemm xi ħaġa li hija komuni. It-tieni kriterju kif għadd, jiena użajt il-kelma Serb, pereżempju, il-kelma Serb, jekk inti taħseb u tgħid illi hija ffurmata minn 3 konsonanti li tqishom li huma speċi l-erb tal-verb l-ittra S, R u P, inti għandek Serb, għandek Srieb, għandek id-diminutiv semitiku, Srejjeb, Serpa, Serpiet, għandek il-verb, il-nom verbali, tisrib, għandek l-aġġettiv tat-tieni forma speċi serripi, hemm il-verb serreb, hemm il-verb ieħor isserreb,
hemm il-partiċipju imserref, imserfin. Ġifieri inti prattikament qed tgħid hawnhekk li l-kelma bil-fors daħlet fil-parti bikrija meta l-Malti kien għadu daqshekk produttiv. U l-istess il-kelma baxxa, għandna baxx li huwa nomu aġġettiv, nitkellem fil-baxx jew baxxija, għandna l-verb baxxa u tbaxxa, mbagħad għandna bħala toponimu qabax, ġifieri hemm ħafna f'għawdex jużaw ibxax jew ebxex, ġifieri komparattiv, u akkulina jgħidu wkoll ibjax. Dak huwa kemm kien produttiv. U t-tielet kriterju jien użajt eżempju hawnhekk li wieħed mill-plurali li huwa rari ħafna fil-Malti huwa il-plural li għandek a twila, vokali twila u tispiċċa bli. Ġifieri ħanużaw xi eżempji semitiċi biex dak li jkun jaf. Darba drab, naħa nħaw, xadba xtabi. Sa xtabi jiena sitta biss bħala toponimu, għalhekk it-toponimu jgħinu ta' prezzi per il-Malti. Anka sqawi, saqwi sqawi. Issa jiena l-unika tnejn illi huma daqshekk ħanejdu hekk rari huma qorti li huma rati u banda li hija bnadi. U jien qed ngħid issa nispjega għaliex illi hemm ċans kbir li banda billi għandha din karatteristika li hija bnadi hija ġejja mill-Katalan. Dawk huma tliet kriterji. Issa ovvjament dawn huma suġġettivi kif ngħid iktar. Mela, dan huwa kliem li jiena nikkonsidra li jista' jiġi mill-Katalan. Ħanejduhom malajr. Mhux se nagħmel il-lista kollha, ġifieri min interessat illi jifrihom kelma x'ovvjament irridu imma kelma li hija prattikament ċerta illi hija mill-Katalan hija l-kelma li fil-Katalan tfisser ma, with, l-Ingliż with, ġifieri bil-Taljan con. Issa, bil-Malti għandna żewġ forom, għandna l-forma li nużaw normali u l-forma li hija ħanejdu hija teżisti biss ċertu kliem biss, ġifieri dawn huma l-kliem li fil-fatt ippubblika diġà f'dak l-artiklu li għattilkom il-Professur Fiorini. Pereżempju għandna ras imbras, ras ma ras, wiċċ in wiċċ. Jiena sibt ukoll żewġ frażijiet oħra, din hija ġodda ma pubblikatx fl-artiklu, meta ngħidu rieħ impoppa, ġifieri qed jgħid rieħ mal-poppa. Immaġina fis-seklu 13 ikun hemm xi ħadd Katalan, xi baħħar Katalan qiegħed ma' baħħar Malti, u dak jgħidu ampoppa, ġifieri mal-poppa qiegħed irrieħ jew ampruwa. U kurzita oħra li fil-fatt jiena qasbont naf illi tinkiteb hekk illum imma ċekketa u hekk tinkiteb tampari, tampare, tamparu. Dina tista' tispjega akkulina jtija emme par, kelma waħda mpar, tampar Pietru, tampar ċikka. Dina qed noħodha li ġejja jekk mhux metateżi ta' ma li ma naħsibx, tinbidel litra, ġejja ta' ampari, tampari. Hawnhekk għandu jsir studju, ġifieri jiena għamilt daqsxejn ta' li huma l-kliem li jaċċettaw sillaba waħda jew żewġ sillabi li jaċċettaw il-pronomi memużin. U fil-fatt huma rari ħafna, ġifieri kienet tagħmel sens għax hemm iktar kliem ta' żewġ sillabi li jaċċettaw il-pronomi memużin milli ta' sillaba waħda, dawk li huma mhux semitiċi qed ngħid romanzi. Ġifieri dak huwa l-ewwel grupp. Jekk imorru ftit lura, kontra l-istess, kontra huwa l-unika prepożizzjoni li taċċetta romanza, illi taċċetta il-pronomi memużin, kontrija, kontrik, eccetera. Ovvjament, kif qed taraw, jiena ma nistax ngħid ma daħlitx mill-Katalan jew mill-Isqalli, għax inkitbu tnejn l-istess, u jingħadu tnejn l-istess. Imma żgur ma daħlitx la mit-Taljan, l-Ispanjol qed nagħmlu għalkom biex nikkompara biss, mhux qed ngħid l-Ispanjol jekk hemm kien hemm kuntatt u inqas u daħal iktar tard. Imma taraw, pereżempju lest, l-aġġettiv lest huwa prattikament l-istess fil-Katalan u fil-Malti. U għandu wkoll il-verb. Dak imbagħad tikkonsidra ukoll. Dak huwa l-ewwel grupp. Issa, mal-ewwel grupp ukoll jiena żidt ukoll l-aġġettiv void.
jiena dan ikkunsidrah illi hemm iktar probabbilta li daħal mill-Katalan mill-Isqalli. L-Isqalli ġie attestat, l-Isqalli ġie attestat grazzi għal grazzi għal Stanley Florini, wieħed mill-pubblikazzjoni tiegħu, hawnhekk ovvjament Vojtu, waħda mill-pubblikazzjoni tiegħu ġie attestat fl-Isqalli, imma fis-seklu 15, imma huwa one-off ngħiduha bl-Ingliż, one-off. Imma dan għandu karatteristika, dal-aġġettiv għandu karatteristika interessanti li fl-opinjoni tiegħi l-unika aġġettiv li juża l-forma femminili biex juża l-unika aġġettiv jiġifieri romanz li għandu l-forma femminili li tintuża wkoll għal plural. Li hija iktar komuni. Kulħadd jgħid djar vojta, prattikament ħadd ma jgħid djar vojti għalkemm tista' tgħidha. U wkoll għandu il-faċilità illi huwa il-kelma vojt huwa wkoll nom astrat. Jekk jiena ngħid il-vujt della rocca, qed ngħid il-vojt tal-blata. Il-vujt que dexat il-ġwan, qed ngħid il-vojt li ħalla ġwanni. Ġifieri hemm iktar xemm. Jiena kif ngħid fil-konklużjonijiet qatt ma tkun 100% ċert. Issa t-tieni grupp huwa il-kliem li huwa sustantivi, ġifieri n-nomi. Il-kelma banda bil-naħa, il-banda l-oħra, n-naħa l-oħra, mhux il-banda tal-mużika biex niftehmu, bil-Katalan hija banda. L-Isqalli hija attestata, ġifieri hija miktuba wkoll banda, però l-iktar forma normali fl-Isqalli hija banna. Ġifieri għandu ftit idea ta' Sqalli mhux bħali, iż-żewġ konsonanti N u D isiru N doppja. Grande sir grandi, jew xi ħaġa. U interessanti banda għalkemm ġifieri hija attestata f'Wettinger u banna wkoll prattikament hija attestata fl-istess żmien. Jiġifieri fl-Isqalli. Jiġifieri prattikament qegħdin nitkellmu fuq sitwazzjoni fejn banda kienet teżisti f'Malta. Fl-istess żmien meta nitkellmu fis-seklu 15 jew fil-bidu tas-seklu 16. Meta fl-Isqalli diġà kienet daħlet il-versjoni banda. Il-kelma nċova huwa katalaniżmu fl-Isqalli, allura jekk ma daħalx mit-tieq, jekk il-kelma ma daħlitx fil-Malti mill-bib daħlet mit-tieqa, jiġifieri il-lingwisti ġa qegħdin jgħidu li inċova fl-Isqalli daħlet mill-Katalan. Allura fil-Malti jew daħlet direttament bil-Katalan, jew daħlet indirettament mill-Katalan. L-istess il-kelma maktub huwa katalaniżmu wkoll. Fuq Serb, ovvjament, it-tnejn huma possibbli għax Serb u Serbi it-tnejn huma possibbli. Jiena l-idea tiegħi hija din illi dak li ġara f'Malta kellek qisha mewġa kbira ta' kliem Sqalli. Ma xi kultant kien hemm mewġa iżgħar ta' kliem Katalan li jekk Serb u Serbi qed jgħinu xulxin, mhux waħda qed ittellef il-oħra. Allura ovvjament għenu xulxin. F'dak is-sens dik hija l-idea tiegħi. Fuq l-aħħar kelma fl-opinjoni tiegħi ġifieri hija kelma li daħlet mill-Katalan u r-raġuni hija sempliċi f'dal-każ għax bil-Katalan taronġa hija larinġa, larinġa anke l-kulur orange, taronġa jgħidu bil-Katalan. U fil-Malti tronġa ovvjament mhix larinġa imma hija frotta ċitru, ġifieri sponġużi hija citron. Fil-Isqalli mar kompletament uħal verżjoni iktar fid-djalett Sqalli li hija iktar ġejja mill-Arbi, partwalli bil-istajt nifhem. Dak huwa bażikament it-tieni grupp x'qed naħseb jien. Dejjem hemm il-problema jekk ġifieri d-diffikultà biex tiddeċidi jekk mhux Katalan jew Sqalli. Imma fil-każ ta' pereżempju ta' banda u ta' tronġa jien fl-opinjoni tiegħi u ta' nċova jew direttament jew indirettament huma bil-Katalan huwa involut. L-istess jiena qed nuża daw il-kalb bil-Katalan jgħidu duna banda id altra banda u bil-Malti ngħidu minn banda u mill-banda l-oħra.
Ġifieri prattikament huwa kalk, huwa traduzzjoni tal-mekkel. Il-kelma maktur hija interessanti għax it-tikx taħseb illi huwa partiċipju passat u m'għandux jaqsam. Dik dejjem ħoditni qabel m'għandu ngħid minn fejn ġie. Issa t-tielet grupp. Il-tielet grupp huwa il-verbi. Il-verbi li ma semmejtx qabel mat-tieni kriterju u nistiedkom illi wara t-taħdida kolkom ċans fuq il-campus FM hemm taħdida li kien għamel il-professur Manuel Mifsud fuq il-loan verbs. U l-istess qal, qasamhom f'erba' gruppi, imma qal l-ewwel żewġ gruppi prattikament tant kien hemm influenza ta' kliem fejn kienu il-Malti kien produttiv mod semitiku illi naraw ċertu patterns. U fatt l-ewwel kelma, l-ewwel verb fil-verb bata ġifieri batija. Wara li smajt it-taħdita ġien qed niċċekkjah. Fil-fatt bata għandu karatteristika illi hija fejn il-p li hija kelma li hija ittra romanza tant kien għadu qawwi l-effett semitiku li saret b ġiet bata. Imma l-istess ħaġa ġifieri ma nafux hekk ma ġiet mill-isqalli jew mill-Katalan. Waħda ma teskludix l-oħra it-tnejn jgħinu xulxin. Imma fil-każ pereżempju ta' gawda, l-iktar verb illi jaqbel mal-Malti għax għandu dittong karatteristiku tal-Katalan, ġifieri għandu vokali qawwija ma' vokali dgħajfa gawda, huwa l-Katalan. Ġifieri dak huwa għalija hija ovvja li l-verb gawda u gawdija bil-Malti. U induna ħanitkellmu l-istess fuq inserta m'intix ċert, ġifieri li nafu ċerti huwa li insertar huwa verb Katalan li insirtar jew insertari huwa Katalanizmu fl-isqalli, ġifieri daħal mill-Katalan. Qed ngħidu l-istess ħaġa. Remulkari huwa Katalanizmu wkoll u fuq il-verb baxxa jiena għall-inqas billi sibt s'issa ġej mill-Katalan għax bħala forma transitiva il-Katalan għandu il-verb kalari li jeżisti bil-Malti, issa nagħti eżempju. Ġifieri dak qed issa nagħtu eżempju biex nispjegaw. Dan huwa t-tielet grupp kemm hemm l-ewwel kolonna hija l-verb bil-Katalan, it-tielet kolonna huwa l-verb bil-Malti, it-tielet kolonna huwa il-verb immissel, ġifieri l-verb intransittiv, ġifieri tbaxxa, infaga, tgawda, tlesta, u raba kolonna huma il-verbi, il-nomi verbali. Għandna dbatija, għandna tbaxxi, għandna faga jew foga, tgawdija, tlestija. Għara kemm huma produttivi. Nixtaq ngħid, biex dak li jkun it-tielet grupp, ġifieri ħanitkellmu fuq żewġ verbi li fl-opinjoni tiegħi ġejjin mill-Katalan. Il-verb baxxa għaliex jiena nista' nikkonkludi li ġej mill-Katalan. Għax il-forma transittiva ġifieri jiena baxxejt xi ħaġa fil-Katalan teżisti, imma fl-isqalli jużaw il-verb kalari. Interessanti li fil-Malti jintużaw it-tnejn, imma b'mod differenti. Pereżempju kien jiena jgħid it-tieni waħda, issa jieda kalaw in-nases, int qed tifhem li qegħdin fil-baħar u kalawha. Imma jekk ngħid issa jieda baxxew in-nases għax qegħdin floli u niżluhom. Jiena dak il-fatt biss jindika illi il-verb baxxa ġej iktar mill-Katalan milli mill-isqalli, għalkemm jeżisti l-aġġettiv verb baxxa. U fuq il-verb fega jew faga jiena li bqajt impressjonat kemm fl-ewwel parti qed naraw it-tifsiriet illi parti mit-tifsiriet li jagħti Jakkulina fid-dizzjonarju tiegħu. U prattikament jaqblu eżatt mat-tifsiriet illi jiena sibthom mid-dizzjonarju etimoloġiku tal-Katalan li qiegħed online. Ġifieri to choke, to suffer, ma tgħidlek impedir de respirar. Ġifieri prattikament qed ngħidu l-istess ħaġa. Li meta tikkompara l-oħrajn, il-verbi pereżempju bit-Taljan jew bl-isqalli, ma nagħmlux dik il-varjetà kollha. Bata mettajt eżempji jien kif jiffurmaw ukoll ma' verbi li huma semitiċi. Ġifieri għandna l-ħala, bil-verb ħela,
Għandna l-faga li huwa Katalan, kera il-kera u idda minn da jew jidher. Huma prattikament l-istess. Il-verb induna huwa fl-opinjoni tiegħi l-iktar verb interessanti għaliex. Għaliex jekk nerġgħu morru ftit lura, jekk taraw il-verb induna, fil-Katalan, fl-Isqalli, fil-Taljan u fl-Ispanjol kollha għandhom il-forma riflessiva. Ġifieri min jaf fil-Taljan, sejna Taljan tlaqtu mhux ħażin accorgersi, riflessiva, adonarsi bil-Katalan. Issa fil-Malti ovvjament m'għandix il-forma riflessiva bħal m'għandhom l-oħrajn, però kif kien mod innejt inġenwu, ġifieri b'mod il-Malti uża inne, l-enne, bħalma ngħidu ħeba inħeba biex jagħmel forma riflessiva, ħela inħela, kera inkera, kesa inkesa. U daħħala qabel. Ġifieri, però tinduna li dak il-verb, skużani li din qed ngħid induna u tinduna. Iġalek taħseb dak il-verb li għandu xi ħaġa mhux tas-soltu għax fejn fl-oħrajn għandek inħeba, inħbejt, inħbiet, dak mhux bil-forsi daħħal lu għax għandu induna, indunat, indunajna. Ġifieri bil-forsi daħħal dik il-vokali u biex tagħmel id-differenza. Dak għalija fl-opinjoni tiegħi huwa żgur mill-Katalan. Issa r-raba grupp, biex nagħlqu, ovvjament, min irid iktar informazzjoni dak nerġa' ngħid, dak l-artiklu jagħti l-referenzi kollha, dawn li r-raba grupp huma il-Katalanizmi kollha li sibt fl-Isqalli minn papers differenti. Ġifieri jien qed ngħid illi skont il-lingwisti tal-Isqalli, lingwisti li studjaw il-lingwa ta' Sqallija, jien ngħid il-lingwa jew id-dialett Sqalli, huma jaslu f'konklużjoni li Almiralju bil-Isqalli ġej bil-Katalan, Almiral. Algoritzu, ma nafx qalli daqshekk, mill-Katalan. U allura il-forum li għandna Maltin, ovvjament, jew ġew direttament mill-Isqalli, li huma Katalanizmi, jew ġew indirettament mill-Isqalli jew direttament mill-Katalan. Ġifieri hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq kliem illi fil-Katalan mill-Katalan daħal fl-Isqalli, mill-Katalan nafu li daħal fl-Isqalli, li ma nafux huwa jekk fil-Malti ma daħalx direttament mill-Isqalli jew direttament mill-Katalan. Jiena milli qed nara huwa illi billi l-kliem jixxiebaħ jista' jkun li hemm żewġ ħanejdu hekk tendenzi jgħinu l-xulxin, mhux ifixklu lil xulxin. Pereżempju, huwa interessanti li bil-Katalan kantunera, kapunada, li prattikament taħsibha bil-Malti, imma daħlet fl-Isqalli. Imma mbagħad ma daħlitx pereżempju fil-Taljan. Fil-Taljan rikapta. Ma daħlitx fil-Taljan. Jew għall-inqas. U jiena hemmhekk tajt fl-aħħar kolonna l-etimoloġija Katalana x'inhi. Ġifieri ovvjament nafu li Arguzin u Ammiral daħlu fil-Katalan fis-seklu 13. Hemm kliem, anke minn din l-istampa, kemm hemm kliem li jispiċċa konsonanti. Per eżempju, hemm il-kelma am li jagħtikom tfisser witt ma' marxarem, mbagħad hemm regalazz, paper, ser fasil, fasil. U jien dik tfisser, din wara ħanasal għall-konklużjoni. Dik hija waħda mill-karatteristiċi tal-Katalan, illi hija l-iktar lingwa ħanejdu hekk li ġejja mill-Latin li għandha kliem li jispiċċa b'konsonanti. Anke pereżempju, u għandha kliem illi inti meta tarah taħsbu li huwa bl-Ingliż, imma dik hija ħanejdu hekk impressjoni falsa, ma mhux kliem li ġej bl-Ingliż. Ġifieri inti dak li jkun jara taħseb qed jara paper, imma mhux dik il-sitwazzjoni. Cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser.
nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Mela wasalna għall-konklużjoni, issa jien xtaqt nagħmel xi punti għall-konklużjoni fuq it-taħlita biex niġbru dak li għedna u dak li smajna. Mela, l-ewwel konklużjoni li ħanagħmel hija li prattikament traċċi, din hija l-opinjoni tiegħi, l-ipotezi tiegħi, traċċi tal-Katalan fil-Malti jeżistu, imma huma prattikament limitati. Jiena dik il-paper li għamilt forsi semmejt 30 kelma kollox. Jiena forsi nista' nżid 10 kelmiet oħra, forsi 15 kelma oħra li għadni għandi ħanejdu hekk suspett li ġej mill-Katalan. Però qed inħallihom speċi daqsxejn lura biex inkun ċert, mhux issa li l-fatt li jeżistu l-ismijiet fit-toponomastika Maltija hija konferma li din it-tendenza teżisti, dak huwa t-tieni punt. It-tielet punt li xtaqt nagħmel huwa dan illi il-kriterji li użajt huma ovvjament loġiċi, ġifieri dawk it-tliet kriterji, imma ovvjament m'għandniex l-għodod biżżejjed biex nistgħu nippruvawhom. Nippruvawhom ġifieri bl-Ingliż ngħidu to prove them. U ħanejt għaliex. Ir-raġuni hija din illi l-isqalli għall-inqas ir-riżorsi li sibtien l-isqalli huma iktar diffiċli li ssibhom u huma iktar limitati. Il-Katalan pereżempju għandu online dizzjonarju li huwa online, li huwa dizzjonarju etimoloġiku u għal kull kelma li ttieħ itik l-ewwel attestazzjoni tagħha. Fil-Malti din hija diffiċli, mhux diffiċli fis-sens fil-Malti, apparti li m'għandniex dizzjonarju storiku, dik wieħed il-punt li jmiss. U dak huwa essenzjali biex inti tkun taf kelma jekk ma daħlitx l-isqalli mit-Taljan, mhuwiex huwa ħanejdu hekk jgħinek, mhuwiex xi ħaġa li tista' tipprova 100%. Imma fil-Malti għandna problema sa ċertu punt għax il-Malti huwa lingwa sabiħa, imma il-letteratura fil-Malti bdiet ħanejdu hekk mal-kantilena. Tista' tibnieh dak id-dizzjonarju mit-toponomastika li għandna f'Malta. Fuq is-saf, jekk ma jeżistix saf tal-Katalan fil-Malti, l-opinjoni tiegħu ħadd pariri ġifieri minn dan. 50 kelma mhuwiex 60 kelma, 80 kelma mhuwiex l-ammont li għandna bżonn, ma nistgħux ngħidu li għandna strejtum tal-Katalan fil-Malti. Dik żgur li m'għandniex. Traċċi iva għandna u traċċi li jmorru ġifieri għas-seklu 15-14 meta l-Malti beda jifforma. U importanti illi xtaqt nagħmel illi l-aħħar osservazzjoni. Jekk fil-kanzunetta rajna ħafna kliem fil-Katalan illi jispiċċa b'konsonanti. Normali, ġifieri. Issa di jiena ma kellix iċ-ċans nara x'persentaġġ ta' kliem, imma hemm ħafna kliem li jispiċċa b'konsonanti. Fejn la fit-Taljan, la fl-isqalliex, fl-isqalli hemm it-tendenza li jispiċċa bli, u fit-Taljan u fl-Ispanjol jispiċċa jew blo jew bla. Imma dak jista' jkun punt ta' riċerka għaliex ħafna kliem fl-isqalli ġie apokopati, ġifieri ġie aċċatnielu l-vokali tal-aħħar. Pereżempju, ħanati eżempju, Serb, l-isqalli huwa Serbi. Issa ma nafux hekk ma daħlitx mill-isqalli jew mill-Katalan direttament Serb, imma li hemm żgur huwa li l-Katalan seta' hemm biex iqaċċat ħafna vokali ta' kliem li ġejjin mill-isqalli, l-istess tendenza.
U dik hija l-istess tendenza illi teżisti jinnaf fis-semitiku, ġifieri għalkemm fl-Arbi suppost ngħidu kataba, fil-Malti ngħidu kiteb, l-aħħar vokali naqsu wkoll. U l-aħħar żewġ punti jiena li nixtieq ngħid huwa kemm hu essenzjali li fil-Malti ikonna kemm dizzjonarju storiku tal-Malti, ġifieri ħaġa li Dr. Mario Kassar semmiha ħafna drabi, u kemm importanti wkoll li jkollna ktieb, li jkollna pubblikazzjoni ta' ismijiet Maltin li jeżistu kemm fit-toponomastika. Jiena nista' ngħid huwa li fil-Malti għandna ktieb li jiena sibtu utli ħafna, ovvjament tafu bih, li huwa l-kunjomijiet Maltin, huwa importanti ħafna biex isib l-etimoloġija li jista' jkollna wkoll ikollna ktieb li jgħid dawn l-ismijiet storiċi, ovvjament trid ħafna xogħol. Jiena nifhem li dan mhux dak li jkun tfaqqa subaj u speċi tgħid tal-kien. U l-aħħar ħaġa li xtaqt ngħid huwa illi jiena li qed nipprova nagħmel huwa illi infittex kliem mit-toponomastika biex niskopri iktar il-Malti. Imma ħaġa li s'issa għadha ma saritx. U tista' ssir ovvjament fil-ħin u fil-paċenzja. Li issir dak li jkun jikkompara il-toponomastika, il-place names Maltin, ovvjament l-ewwel tiġborhom, ovvjament tista' tikkompara ma' xogħol li jagħmel Wettinger pereżempju, mal-place names li jeżistu ta' oriġini semitika li jeżistu pereżempju fi Spanja. Jiena nħobb immur iktar lejn Spanja ġenerali milli lejn Sqallija għal żewġ raġunijiet. Spanja damu iktar taħt l-Arab, damu 700 sena, fejn Malta u Sqallija damu jinnaf 200-250 sena. Ġifieri, u ovvjament Spanja it-territorju u ikbar, allura iktar għandek kemm ċans illi tolqot iktar lesson, iktar ġifieri bażikament jeżisti kif qed taraw jeżisti dizzjonarju ta' toponimi Spanjoli, ġifieri, u da bażikament tgħidlu Madrid u dik il-dik tagħha. U dawn huma utli, huma ħodba speċi rari ħafna imma jgħinu tiżviluppa l-lingwa. Grazzi ħafna u forsi issa naraw jekk m'għandniex forsi mistoqsijiet jew. Mill-ġdid Simon, grazzi ħafna ta' din it-taħdida interessanti. Tajjeb, nagħtikom jiena lejlet tajba. Nispera li tkunu magħna wkoll meta naħsbu għal taħdid oħra bħalissa qed naħsbu l-Akkademja tal-Malti li jkollna taħdid oħra interessanti, nieħdu gost aħna bil-parteċipazzjoni tagħkom għax imlewna b'aktar kuraġġ. Simon, grazzi ħafna u lejla tajba lil kulħadd. Grazzi lilkom u lejla tajba lil kulħadd.